Is-Soċjetà Sant'Alina l-Banda Duke of Connacht's Own tippreżenta il-Marx tal-Ġimgħa. Merħba fir-rokna il-Marx tal-Ġimgħa. Għal din ir-rokna, illum għażilna l-marċ tant popolari fost il-Kalkariżi kollha Come on the Stripes tal-ex mast il-Maggur Anthony Aquilina. Il-Maggur Anthony Aquilina kien għadu u jibqa' magħruf mill-għad kbir ta' ammiraturi tiegħu għal marċi illi kiteb li saħansitra huma maduda bħala ta' livell għoli mill-aqwa fir-repertorju tal-banet tagħna. Jinħass it-timbru speċjali tiegħu li jkompli jgħinhom u jispikkaw. Il-Maggur Aquilina inħatar surmast tal-banda tagħna fis-sena 1945. Il-March Come on the Stripes kien miktub fl-1953 u għaddedikat lit-tim tal-futbol ta' Birkirkara. Il-March Come on the Stripes ser nisimgħu minn CD ta' marċi popolari mal-Briju Elenjan, recording li sar taħt it-treġġija tal-ex mast Andrew Colero. Come on the Stripes tal-Maggur Anthony Aquilina.
kien il-marċ Come on the Stripes tal-ex master direttur il-Mikpes Mast il-Maggur Anthony Aquilina miktub fl-1953. Din ir-rokna l-marċ tal-ġimgħa kienet miġġuba lilkom mill-preżentatur Daniel Vella, produzzjoni Marċef Studios bil-kollaborazzjoni ma' Sur Eric Busuttil, chairperson tal-Kummissjoni TIK.